Ħadd ieħor attività politika laburistu oħra fejn Robert Abela ħa l-opportunità sabiex din id-darba jattakka lis settur privat f'dak li għandu x'jaqsam akkomodazzjonijiet turistiċi. Wara illi aktar kmieni din il-ġimgħa l-President tal-MHRA Tony Zara saħaq li f'dan is-settur ma jaf bl-ebda viżjoni, il-Prim Ministru mexxej laburista Robert Abela oġbu joħroġ għall-attakk. Waqt intervista fuq l-istazzjon laburista sostna li biex f'pajjiżna jinġibu turisti ta' kwalità għandu jkollna lukandi ta' kwalità. Biex iġib turista kwalità fil-pajjiż, tittoħloq l-ambjent biex lil dak it-turista tiraħ. U x'inhuma dan il-kwalitajiet li tittoħloq fil-pajjiż biex iva ġibu lejn pajjiżna turista kwalità. L-ewwel li jkollna prodott, sejjaħlu prodott Malta. L-infrastruttura tal-lukandi, l-infrastruttura tar-ristoranti, ġifieri il-faċilitajiet, u hemmhekk fejn jidħol il-privat. U meta ħajħares li l-prodott Malta, x'se jara? Se jara lukandi li mhumiex tal-livell li jixtiequ, jew se jara lukandi tal-livellu li qed ifittexu imma li huma msawrin mal-prinċipji tas-sostenibilità. Ironikament Abela saħaq li t-turist biex jażel pajjiż fejn għandu jiġi iħares mhux biss lejn is-servizz tal-lukandiera imma anke l-infrastruttura. X'infrastruttura għandu l-pajjiż? Huwa pajjiż nadif, huwa pajjiż sigur, huwa pajjiż li għandu toroq tajbin, huwa pajjiż li għandu servizz ta' saħħa tajjeb għaliex kulħadd jista' jkollu bżonn mediku waqt li qiegħed f'pajjiż dawk huma l-għażliet li ifittex it-turist. Dan fl-istess waqt fejn il-poplu Maltew ġiet jappella lil Abela nnifsu l-pija tat-tim tiegħu sabiex pajjiżna ikollu sistema ta' tranaġġ adegwata li tlaħaq ma' żieda fil-popolazzjoni li jitjieb is-settur tas-saħħa, it-traffiku, s-sigurtà, partikolarment fiż-żoni turistiċi u l-iskart li bħal donnu dan il-gvern qed jitlef il-kontroll tiegħu. Intant Abela qabel mal-President tal-MHRA Tony Zara meta kemm mistoqsijek għandniex ħaddiema ta' kwalità f'dan is-settur. Madankollu xeħet il-ħtija fuq min ma jħarriġ lill-impjegati tiegħu. Jekk issaqsini x'kull min jaħdem fl-ospitalità f'Malta għawdex għandux il-livell meħtieġ, inwiġbek illi le. Kwistjoni tat-taħriġ. Tat-taħriġ, jiġifieri kemm jien bħal operatur ta' lukanda jew ta' ristorant inħarriġ biżejjed il-ħaddiema tiegħi. Għandek dak li huma serji li jħarġu l-ħaddiema tagħhom irrispettivament minn nazzjonalità. Dak illi ma jagħtux wiskas il-kwalità u bastet jagħtu s-servizz. Hemmhekk mhux ma jinvestux biżejjed fit-taħriġ u allura jkollok prodott medjokri. Brabta mal-olli tal-ħajja Robert Abela sostna li l-paga minima nazzjonali se tkun qed tiżdied madankollu ftit tal-ġimgħat ilu waqt il-preżentazzjoni tal-pre-budget kien għamela ċara u tonda il-Ministru Clyde Caruana illi min ħaddem ma kien se jirċievi l-ebda sussidju mill-Gvern brabta ma' din il-paga. U allura l-esperti mhux qed jeskludu li xorta waħda l-prezzijiet se jkunu qed jiżdiedu konsegwenza ta' dan, ċoe deċiżjoni bħal din ma tkun se ssolvi assolutament xejn. Intant, ironikament Abela oġbu għal darb'oħra jinjora l-iskandli tar-rekit tal-liċenzji tas-sewqan kif ukoll tal-benefiċċji soċjali bl-aħħar storja żvelata brabta ma' dan tal-aħħarija dik tat-Times of Malta il ġie rrapportat illi raġel illi nata dan il-benefiċċju għax kien isofri minn epilessija severa u għaldaqstant ma setax issuq kienet jaħdem propju bħala xufier ta' Ministru.